F'temp mill-aktar xitwi u b'xita nieżla bil-qliel u bl-għajeda, il-Papa Benedittu XVI nhar il-Ħadd 3 ta' Ġunju 2007 iddikjara l-ewwel Qaddies Malti San George Preka, il-fundatur tal-Mużew. Liebes il-pjaneta li ngħatatlu bħala rigal mis-soċjetà tal-Mużew stess, il-Papa Benedittu iddikjara li wara li ħsibna fit-tul u tlabna l-għajnuna ta' Alla u smajna l-parir ta' ħutna fl-Episkopat, niddikjaraw bħala qaddies lil Beatu George Preka. Nodduh fil-lista tal-qaddisin u nistabbilixxu li fil-Knisja kollha jiġi meqjum mal-qaddisin. Kim dan il-kliem li l-Papa mat-tokki tal-10:30 ta' filgħodu iddikjara lil Dun George Preka qaddies. Kliem li ntlaqa b'akklamazzjoni li ma bħala u b'ċabċib mingħajr weqfien mill-eluf ta' Pellegrini Maltin u Għawċin preżenti fi Pjazza San Pietru. Fosthom mijiet ta' membri tal-Mużew. Ġurnata qabel, is-Sibt filgħaxija, madwar 4,000 Malti konna fil-Bażilika ta' Santa Marija Maggiore f'Ruma għal-vejja ta' talb li saret bil-Malti, immexxija mill-Isqof ta' Għawdex Monsinjur Mario Grech. Il-maltemp li ħakem Ruma matul il-lejl ta' bejn is-Sibt u l-Ħadd, is-sokta fl-għodwa kollha tal-Ħadd. Iżda minkejja x-xita bil-qliel li niżlet, ħafna kienu dawk li sfidawha. Mgezzin fi ġgieget tax-xita u taħt l-umbrelel, ħafna minna bqajna hemm sal-aħħar tal-Quddiesa. B'kollox fil-Vatikan konna madwar 5,000 Pellegrin Malti. Għalkemm kienet ix-xewqa ta' ħafna minna li l-kanonizzazzjoni ta' Dun George issir f'Malta, kien fih sinifikat mill-isbaħ li l-kanonizzazzjoni saret fil-Vatikan, għax kanonizzazzjoni ta' qaddies hija att tal-Knisja Universali. Minn dakinhar stess, San George Preka seta' jiġi meqjum fid-dinja kollha bħala qaddies tal-Knisja Kattolika. Żgur li kull Malti li attenda ċ-ċerimonja ta' 3 ta' Ġunju ħass ferħ kbir hekk kif mal-faċċata tal-Bażilika Majestuża ta' San Pietru ra mwaħħal arazz kbir ta' San George Preka. Għal Maltin preżenti fi Pjazza San Pietru, din kienet okkażjoni unika, dik li jaraw l-ewwel qaddies Malti espost fi Pjazza San Pietru. Din il-ħaġa qatt ma setet issir Malta u fl-ebda post ieħor tad-dinja. Dak li ġara fit-3 ta' Ġunju 2007 fil-Vatikan kien l-aħħar kapitlu ta' storja twila li bdiet 32 sena qabel, meta fit-13 ta' Marzu 1975 il-Papa Pawlu VI iffirma d-dokument li bih awtorizza lill-Arċisqof ta' Malta joħroġ id-digriet għal ftuħ tal-kawża tal-beatifikazzjoni ta' Dun George. Wara li fit-28 ta' Ġunju 1999 kien ġie ddikjarat venerabbli, Dun George kien beatifikat mill-Qaddies Papa Giovanni Paolo II waqt żjara memorabbli li għamel f'pajjiżna f'Mejju tal-2001. Xarajn wara seħħ il-miraklu bl-interċessjoni ta' Dun George, li ma miraklu wassal għall-qdusija tiegħu. Għalkemm il-funzjoni bdiet fid-9 ta' filgħodu, il-Pellegrini Maltin kienu diġà bdew jinġabru barra l-gradi tal-Vatikan sa mill-5:30. Malli fit-8 nfetħu l-bibien, ħafna Maltin ġrew għas-siġġijiet ta' quddiem u oħrajn għażlu li jistkennu mix-xita taħt il-kolonni. Fid-9 bdiet il-preparazzjoni li fiha nqraw 6 siltiet mill-kitbiet ta' Dun George. Il-qari sar bil-Malti l-Assistent Superjur Ġenerali tal-Mużew, bl-Ingliż minn soċju Awstraljan u bit-Taljan minn soċja Awċija. Il-qari kien ibbażat fuq ir-regoli tal-qaddisin li San George Preka kiteb fl-1944. Huwa mhux biss ġabarhom, iżda kitibhom, għexhom u għaddihom lill-membri tas-soċjetà tal-Mużew. Is-6 siltiet kienu jittrattaw
id-dmir lejn il-proxmu, il-maħfra tal-idewwa, il-persuna ta' Kristu f'kull nisrani, il-ħidma ġenerali, iġbija tal-Alla f'kull bniedem u kif tqanqal lill-Alla. Il-kant matul din il-preparazzjoni kien immexxi mill-kor tal-mużew li kien magħmul minn 50 element. Il-kant kien jinkludi id-Deus Noster, innu ta' tifħil lill-Alla, miktub minn Dun George, is-Salve Papa Noster, tislima lill-Papa, miktuba wkoll minn Dun George, u s-Salve Beate Georgi, it-tislima lill-Knisja tagħti lil Dun George. Din kienet l-aħħar darba li tkanta l-kliem Salve Beate Georgi, għax minn wara l-kanonizzazzjoni il-kliem sar Salve Sancte Georgi. Il-kor kantajna wkoll fil-velja tas-Sibt u fil-Qudiesa tat-Tnejn. Iċ-ċelebrazzjoni propja bdiet fl-10 ta' filgħodu b'xita li ma waqfet xejn. Bil-qiegħda quddiem it-tribuna prinċipali kien hemm taħt l-umbrelel il-President tar-Repubblika ta' Malta, tal-Irlanda, tal-Filippini, tal-Polonja, il-Prim Ministru l-Kap tal-Oppożizzjoni ta' Malta, il-Ministru Franċiża tal-Kultura, il-Ministru tal-Ġustizzja Olandiż, l-Speaker u ħafna deputati Maltin. Il-Kardinal Portugiż, Prefett tal-Kongregazzjoni għall-Kawża tal-Qaddisin, flimkien ma' Monsinjur Charles Scicluna, il-postulatur tal-kawża tal-Beatu George Preka, għamlu il-postolazzju. Jiġifieri talbu lil Papa jiddikjara lil Beatu George Preka qaddis. Wara l-litanija tal-qaddisin, il-Papa ddikjarah qaddis fost ċabċib u għajjat mill-folla preżenti. Iktar għajjatna milli ċabċabna, għax bidejk imxarba ma tantx jista' ċabċab wisq. Għal dan il-Kardinal wieġeb lura, Santità, f'isem il-Knisja nirringrazzja lill-Qudusija tiegħek għal din il-proklamazzjoni u nitolbok tordna li tiġi pubblikata littra apostolika dwar din il-kanonizzazzjoni li għadha kemm seħħet. Imbagħad il-kappillan tal-parroċċja ta' San Gejtanu tal-Ħamrun, akkumpanjat minn żewġ soċi, ippreżenta lill-Papa ir-relikwja bid-demm ta' San George Preka. Wara, Monsinjur Scicluna tela fuq l-artal jirringrazzja lill-Papa li min-naħa tiegħu ħareġ idejh biex janqu. Għal ħafna snin huma ħadmu flimkien fil-Kongregazzjoni għad-Dottrina tal-Fidi. Fil-konċelebrazzjoni tal-Quddiesa ħadu sehem 10 saċerdoti Maltin. Ma' ġenb il-Papa kien hemm l-Arċisqof ta' Malta Paul Cremona, l-Isqof ta' Għawdex, l-Isqof Merċija, il-Prijur Ġenerali tal-Ordni Karmelitan, għax Dun George kien terzjarju Karmelitan, l-assistenti ekleżjastiċi tal-Mużew u oħrajn. Madwar 50 saċerdot ieħor Malti ħadu sehem fit-tqassim tal-Ewkaristija. Il-Vanġelu tkanta bil-Latin mid-Djaknu Malti Mario Manġon. L-offerti lill-Papa twasslu mis-Superjuri Ġenerali tal-Mużew, Victor Delicata u Felice Falzon, flimkien ma' Amadeo Preka, membru tal-familja ta' San George Preka. Fl-omelija bit-Taljan, prinċipalment fuq it-Trinità Qaddisa, għax dakinhar kienet is-solenità tagħha, il-Papa Benedittu XVI fisser kif San George Preka, ħabib ta' Ġesu u xut tal-Qdusija, kien saċerdot iddedikat kollu kemm hu għall-evanġelizzazzjoni u dan bil-predikazzjoni tiegħu, bil-kidbiet tiegħu, bid-direzzjoni spiritwali li kien jagħti, bl-amministrazzjoni tas-sagramenti u fuq kollox bl-eżempju ta' ħajtu. Fi kliem il-Papa, San George Preka huwa eżempju ħaj ta' kif għandha tkun ħajja qaddisa. Il-Papa semma l-frażi tant għażiża għalina, Verbum Dei caro factum est, u qal li dan kien il-motto
li mexxa lil San George Preka fil-ħajja kollha tiegħu u dan waslu biex iwaqqaf la Soċjetà della Dottrina Kristjana, il-Mużew. Permezz tal-Mużew, qal il-Papa, San George Preka ta' lill-parroċċi tal-Gżejjer Maltin servizz kwalifikat ta' katekisti preparati, tajbin u ġenerużi. U għal dan, il-Papa ringrazzjana, grazie per il vostro impenjo. Il-Papa qal ukoll li San George Preka kien saċerdot mistiku mimli mħabba għal Ġesu, il-Verġi Marija u l-Qaddisin, u rrefera t-talba li ta' spiss kien jgħid San George Preka u li l-Papa ħeġġiġna ngħidu aħna wkoll u nagħmluha tagħna. Grazzi Sinjur Alla u aħfirli Sinjur Alla. Fl-aħħar il-Papa talab li San George Preka biex jgħin l-Knisja tkun l-eku fidil tal-vuċi ta' Kristu, il-Verb inkarnat. Kien mument emozjonanti meta fit-tmiem il-Qudiesa il-Papa Benedittu 16 kellem lilna l-Maltin bil-Malti. Qalilna: Mahbubin huti fi Kristu Maltin jawċin, il-paċi ma'kom. San George Preka, u valeu l-ibel kanonizzat tal-art ħelu għatakom. U għatini misir takom fil-fidi wara l-Apostlu San Paul. U jitlob dejjem għalikom biex tkunu tassew ħbib tal-Evanġelju. San George Preka itobalina.